Żewġ irġiel ta' nazzjonalità barranija sofrew ġrieħi gravi wara li kienu involuti f'inċident ġewwa t-Tarsna. L-inċident seħħ għal ħabta tad-9 ta' filgħodu tal-ħamis. Min sħarriġ preliminari illi sar irriżulta li raġel Rumen ta' 48 sena kien qed isuq forklifter ġewwa l-Baċir meta l xi raġuni laqat raġel ieħor Rumen u tnejn waqgħu il-baħar. L-irġiel ittellaw l-art minn ħaddiema oħra li kienu fil-Baċir. Huma ttieħdu minnu fih l-isptar Mater Dei sabiex jingħataw il-kura meħtieġa. Aktar tard ir-Rumeni ġew iċċertifikati li qed isofru minn ġrieħi gravi. Franċiża ta' 83 sena qed issofri minn ġrieħi serji u tinsab fil-periklu tal-mewt hekk kif sabet ruħha f'diffikultà waqt li kienet qed tgħum fil-mellieħa. L-inċident seħħ l-erba' għal ħabta tas-6:15 ta' filgħaxija meta diversi persuni tellawha fuq l-art u sejħu l-għajnuna tal-pulizija għall-assistenza tagħhom. Fil-post intbattet ukoll ambulanza li ħadet lill-anzjana l-isptar Mater Dei għal iktar kura. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Marsen Farrugia li ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta li ġiet appuntata. Ġuvni u tfajla sofrew ġrieħi gravi wara li sewwieq baqa' dieħel farblu tad-dawl. L-inċident seħħ l-erba' filgħaxija għal ħabta ta' 11 fit-triq id-daħla ta' San Tumas f'Marsa Scala. Jidher li ġuvni ta' 20 sena residenti is-Siġġiewi tilef il-kontroll tal-vettura li kien qiegħed isuq tat-tip Volkswagen Golf u baqa' dieħel farblu tad-dawl. Tfajla ta' 20 sena residenti ħalaxa kienet passiġġiera fl-imsemmija vettura. Iż-żewġ persuni ttieħdu immedjatament l-isptar Mater Dei fejn aktar tard ġew iċċertifikati li qed isofru minn ġrieħi ta' natura gravi. Mara ta' 31 sena mill-Belt Valletta sofri ġrieħi gravi wara li kienet involuta f'inċident ta' traffiku waqt li kienet passiġġiera fuq mutur. L-inċident seħħ l-erba' għal ħabta tal-5 ta' wara nofsinhar fit-triq Dunkarn Birkirkara. Min sħarriġ illi sar irriżulta li raġel ta' 58 sena residenti Birkirkara x'aktarx tilef il-kontroll tal-mutur li kien qiegħed isuq tat-tip Honda u waqa'. Flimkien miegħu kien hemm mara ta' 31 sena residenti il-Belt Valletta. Fil-post seħħet ambulanza li ħadet lil mara l-isptar Mater Dei sabiex tingħata l-kura meħtieġa. Aktar tard hija ġiet iċċertifikata li qed issofri minn ġrieħi ta' natura gravi. L-investigazzjonijiet tal-pulizija dwar dawn l-inċidenti għadhom għaddejjin.